Nati merħba lil kulħadd. Illum 8 ta' Settembru, jum il-Vitorja, u ġejna nagħmlu present biex nikkommemoraw dak li għamlu l-antenati tagħna fil-1565. Ma kienx l-unika darba li l-antenati tagħna urewna u ittew it-triq ta' x'hemm bżonn nagħmlu biex niddefendu dak li hu tagħna. Darba fis-sena tal-Imperium jistidnuna niġu nagħmlu speech f'dil ġurnata daqshekk importanti u li kull Malti Wawċi għandu jżomm f'moħħu, f'qalbu, f'ruħu l-iktar ħaġa essenzjali huwa l-fidi li dejjem żammitna maqudin. Hija dik il-ħaġa li tunifika kull Malti u Maltija, Għawċi u Għawċija li hemm xi ħaġa spiritwali fina li niċħduha kemm niċħduha xorta tkun hemm tbaqbaq bħal nar ġewwa. Min jgħidilha kuxjenza, hemm min jgħidilha affarijiet oħra. It-titlu għażlu intom. Il-verità hi li kemm bħala Maltin, kemm bħala Għawċi, meta niġu frokna għal xi raġuni hemm biss inqumu meta nkunu frokna. U forsi għadkom għataw min mandunax li ġabuna frokna. Għataw min mandunax li attwalment aħna rġajna f'sistema feudali fejn il-ħakem darba mhux Monroy imma qiegħed Brussell b'4 presidenti, rappreżentanti tal-korporazzjonijiet. U l-attakk fuq il-familja, l-attakk fuq il-nazzjoni, l-attakk fuq il-raġel, l-attakk fuq il-mara, finalment l-attakk tal-identità kemm dik Maltija u dik Għawċija. U x'inhi din l-identità Maltija u Għawċija? L-identità Maltija u Għawċija hija kullha jew mamma minn fejn jibda kollox biex niftehmu ta' snin u snin u snin ta' ċivilizzazzjonijiet li ħallew l-influenzi tagħhom u li aħna għadnihom f'pakkett bħala aħna minn aħna. Il-karattru Malti, ferrieħi, on the go. Li illum il-ġurnata sfortunatament kemm tiftakru karattri, lemm u law. Tiftakru l-dak, tiftakru l-ieħor. Daw il-karattri qed jisfaxxaw. U qed jisfaxxaw għax qed nippermettu l-identità ta' Malta u għawdex titnaffar minn l-ħaġa u minn l-oħra. U rridu naraw eżattament minn fejn ġejja il-problema. Kulħadd jaf. Meta nneħħu daw ma bqgħux naraw iktar Labour u nazzjonalisti u nibdew naraw isma' ħuj x'qed jiġrilna lilna bħala nazzjon, bħala ġens. Kollox jippunta lura għal Brussell. Li hemm ngħid l-istorja, you just have to follow the money, kif jgħidu l-Amerikani. Just follow the money. Money goes up, shit goes downhill. U aħna tinħallsu għalija. Qed inħallsu għalija kjera jew proprjetà li ma stgħux nilħqu magħha. U għali tal-ħajja, pagi jibqgħu l-istess. Huma dawk l-affarijiet kollha li meta nħarsu dritt f'għajnihom nirrealizzaw fil-verità minn fejn ġejja l-problema. Impożizzjonijiet u taxxi u liġijiet bla sens li sena wara sena jidefsu. Sament il-paga tiegħek ħadulek sal-inqas nitfa' ta' demmek. Insemmilkom minn hawnhekk biex ma nżommkomx iktar, nirringrazzjakom u l-event li jmiss ħajkun hemm il-mass gathering ħajtuna l-konferma ħabba l-permess. Imma ħana tżarda ngħid il-data ħajkun fl-20 ta' Settembru u ħajkun hawn isfel fejn kien il-Parlament l-Antik. Klint Kallejja nsellmilkom. Grazzi.